għada sessir il-votazzjoni fi djar tal-anzjani. Jivvotaw kol dawk li fit 3 ta' ġunju se jkunu msifrin jow rekoverati fi sbtar. s sessir votazzjoni fi 30 dar tal-anzjani u f-San Vincenz de fejn dawn se jimbidlu f-postijiet ta' votazzjoni b-diversi restrizzjonijiet fostom li ma jistaw xietħlu raba. Għalek il-raba li għandhom fil tagħhom id dokument tal vot tal-anzjani taħħom għandhom joħdu l-om sal-ġima fil Għalkemm biex ma jintilfux dokumenti tal-vot, il-Komissjoni Elettorali zammet għanda xi voti tal-anzjani kif spjega il kap tal-Uffiċċju Elettorali tal-Partit Laburista Louis Gatt. Għanda l istidġa tal-persuni li huma residenti u zammet il-dokument tal-vot tagħhom ħalli tkun tista' tagħtihom għada s u jivvotaw permezz ta' dak il-dokument tal-vot. Jekk kemm il-darba l ma jasallux id-dokument tal-vot jew inkella ma jitħallix jivvota nhar is fid-djar tal-anzjani, għandu immedjatament isejjaħ rappreżentant tal-Partit Laburista. Jew inkella iċempel l-uffiċċju elettorali tal-Partit Laburista fuq 8007. 2250 u jagħti n-numru tal-karta tal-identità. Waħna nkunu qed nistgħu nindikaw l-weżat jekk hu x'intitulat illi jivvota ġewwa residenza fejnu residenti bħala dar tal-anzjani. Ta' jepinajt il-Komissar Torali għanda listi għal ħafna, iġviri anka dawk li għadon kif fid-djar tal-anzjani l ħarijem, dawk kuma edin reġistrati fid-djar tal-anzjani. L-anzjani jistaw jitolbu lajnuna sabiex jivvotaw. E, dawk li jisis iridu xu skont kif ikun għati komunika l-anzjan. Iġviri l-anzjan ikun għati komunika li rrit jitlob e, lajnuna. U sabiex jivvota fuq partit partikolari, um, daw klej se jizum jaqraw l-kandidati ta' il-partit par, par, partikolari biss u jivvotawlu l fuq dawk il-kandidati. L-anzjani reġistrati biex jivvotaw fid djar tal-anzjani nar il-27 ta' meju ma jistaw jivvotaw fl-ebda data oħra. Jekk anzjan reġistrat ġodar tal-anzjani għal xiraġuni daħal l-isptar, mux ħajkun fuq l ista tal-isptarijiet anzjan li għed fl-lista ta' residenti tal-anzjan jista' jivvota biss għada 27 ta' Mejju ġewwa d-dar tal-anzjani fejn hu reġistrat. is sib se jsiru koll advanced voting fiċ-ċentru tal-att tal-voti fin-naxxar bejn is ta' filgħodu u l 10 ta' filgħaxija. Fil-waqt li matul tmiem din il-ġimgħa se jibqa' koll ukoll il-ġbir tad-dokumenti tal-vot mill-assess tal-Pulizija. Il-ġemma sa' ta' felaxija, il bejn it-8 ta' filodu u sija ta', wara nof sinar, ta sinar u bejn it-3 ta' sinar u l-10 ta' filaxija u il-ħat bejn it-8 ta' filodu u nof sinar. Importanti li sabiex iġbor id-dokument tal-vot, wieħed għandu jihu miegħu il-karta tal-identità u jmur personalment ġewwa l-assa tal-lokalità fejn qiegħed reġistrat. Bina xi raġuni m'għandux karta tal-identità, il-għaliex telefa jew skaduta, jista' jmur jew Gatard House japplika l-ID ġdida li u jituħ formula bil-ritratti għaw li tkun replacement tal-karta tal-identita, jew ja jista jkollu kon imur inna xar, trade fair grounds, fejnem l-identit ta etta t-servizz, sabi xwijħed joħroġru replacement tal-karta tal-identita tijaw li ma replacement tkun t-statiswa ta' karta tal-identita ġifiribija bija, jkun jista jġbor il-dokument tal-vot.